Il-Maġistrat Marsen Farrugia ddikjarat li hemm biżżejjed provi biex Bojan Çmelik, l-imputat fil-każ tal-qtil tal-imprenditur Hugo Ketkuti, jitpoġġa formalment taħt att ta' akkuża. Id-deċiżjoni tal-Maġistrat ingħatat fit-tmiem it-tieni seduta illi fiha komplet tinġabar aktar evidenza dwar dan il-każ minn ammont sostanzjali ta' xhieda involuti. Fost sigurtà stretta Bojan Çmelik reġa' tieħed il-qorti wara li kien arrestat fis-6 ta' Lulju li għadda, ftit mumenti wara l-aggressjoni b'daqqiet ta' sikkina li jiem wara qatlu lil Hugo Ketkuti. Quddiem il-Maġistrat Marsen Farrugia komplet tinġabar aktar evidenza fosthom mill-espert tal-qorti Martin Bajada illi kien tqabbad jeleva l-filmat minn kameras tas-sigurtà illi hemm fiż-żona f'Paċeville fejn seħħ il-każ. Filmat partikolari juri l-mument preċiż meta l-imputat avviċina lil Hugo Ketkuti u taħ daqqiet ta' sikkina. Fil-filmat tidher persuna libsa kappell kbir tavviċina lil Hugo Ketkuti qabel din il-persuna tannaq lill-imprenditur ittieħ daqqiet b'sikkina li fil-filmat tidher tleq kontra r-riflessi tad-dawl. L-aggressur jidher minnu fih jaħrab jiġri minn taraġġ li hemm viċin b'numru ta' persuni jitilqu jiġru wara l-aggressur hekk kif indunaw x'kien għadu kif seħħ. Hugo Ketkuti fil-filmat jidher ukoll jaqa' mal-art tal xi ħin qabel jerġa' jqum minn jeddu u jitla' xi tarġiet. Apparti li ġie ppreżentat fil-qorti matul il-ġurnata l-filmat beda jiċċirkola wkoll fuq il-midja soċjali, partikolarment fuq WhatsApp, tant illi waqt is-seduta kellhom ikunu